Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Gigi Healy. Llum il-Knisja eżies tagħmel it-tifkira ta' Sant'Anna u San Ġuakkin, il-ġenituri tal-Verġni Imbierka. U propju ma' din il-festa il-Papa Franġisku marrabat l-jum tal-anzjani. Infatti mad-dinja kollha fil-Knisja Kattolika ġie iċċelebrat propju il-bieraħ. Jew għalhekk aħna wkoll fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għandna n-niet għall-anzjani tagħna biex huma jkomplu jaqdu bimħabba din il-missjoni li jilmulej jafdalu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla ta' misserijietna. Int ħtart lil San Ġuakkin u lil Sant'Anna u tajthom il-grazzja li minnhom titwielet ibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li jentwiet lill-poplu tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè dar u niżel minn fuq il-muntanja biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idejh, miktuba minn naħa u minn oħra. It-twavel kienu xogħol Alla u l-kitba kienet kitbet Alla minn quxa fuq it-twavel. Malli Ġoswe samala tan-nies qal lil Mosè hemm ħoss ta' xi taqbida fil-kamp. Iżda Mosè wieġbu, mhux ħoss lajjat ta' rebħa, mhux ħoss lajjat ta' telfa, imma l-ħoss ta' ħana li qiegħed nisma'. Malli qorob lejn il-kamp u ra l-oġu nusfil, Mosè xel bil-korla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja. U qabad l-oġol li kien għamlu u ħarqu fin-nar, saħħu sakemm għamlu trab u ħaltu mal-ilma u sqieħ lill-ulied Iżrael. U Mosè qal lil Aaron, x'għamillek dan il-poplu biex ġib din il-ħtija kbira fuqu? Aaron wieġeb, tixerx bil-qilla, Sidi, intaf li dan il-poplu hu miġbut għal ħażin. Qaluli, għamlilna allat li jimxu qudiemna, għax dan Mosè, il-bniedem li tellana mill-Eġittu, ma nafux sar minnu. U jien għedtilhom, min għandu xi deb jinżow u jagħtihuli. Imbagħad jien tfajtu fin-nar u ħareġ dan l-oġol. L-għada Mosè kellem lill-poplu qallu, għamiltu dnub kbir. Issa nitlaħ dejn il-mulej, għandi mnejn naqlalkom il-maħfra. Għalhekk Mosè raġa' mar ant il-mulej u qallu, dan il-poplu għamel dnub kbir, għax għamlu Alla tad-dieb. Issa jekk tittaħfrilhom, aħfrilhom, imma jekk ma taħfrilhomx, ħassarni mill-ktieb li inti ktibt. Il-mulej wieġeb lil Mosè, mill-ktieb tiegħi jinħassar lill-bniedem li jidneb. Mur issa, mexxi lill-poplu għalfejn għedlek. Ara, l-anġlu tiegħi jimxi quddiemek.
iżda jasal jum meta nżurhom u nikkastighom għal nobietom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb ngħidu. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Għamlu woġol ħdejn il-ħoreb. Iem mhux bija tal-metal imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom. Ma xbija ta' gendus jikol il-ħaxix. Ngħidu. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Unsew l-Alla li salvom, li għamel ħwejjeġ bar fl-Eġittu, eġubijiet fl-ar taħam, ħwejjeġ tal-biża fil-bahar tal-qasab, ngħidu. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Kien għamel il-ħsieb li jqridhom, li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu, li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jqridhomx, ngħidu. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Għaxriet il-missier willidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott taħlejjaq tiegħu. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġab lil folol parabola oħra u qalilhom. Is-salta ta' żmewwiet tixbaħ lil żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żera fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li żar waħda fost iż-żwieraħ kollha, iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħsejjex u s-siġra hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra. Is-salta ta' żmewwiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sijaan tqiegħ sa ma tkun għoliet l-aġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Biex hekk iseħħ dak li kien jingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mitwaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-ġenituri tal-Verġni imbierka, Sant'Anna u San Ġwakin. U San Ġwan Damasċenu f'waħda mill-omiliji tiegħu jgħid hekk: O Ġwakin u Anna, bnedmin imbierka, il-ħolqien kollu huwa obbligat lejkom għax permezz tagħkom seta' joffri l-aqwa don lil ħallieq tiegħu, jiġifieri l-om safja li hi weħida kienet tixraq lil ħallieq. Kemm hi sentenza li għandha għax nirriflettu fuqha. Dawn iż-żewġ persuni fix-xjuħija tagħhom, Anna fl-isterilità tagħha fix-xjuħita issir omm. Imma dak li l-ħallieq tagħhom ma żammewx għalih, joffruh lill-Alla, il-Verġni Marija.
li minna imbagħad jitwielet is-Salvatur tagħna. Stgħu inqabbluha wkoll mal-Vanġilu tal-lum. Dik iż-żerrija ċkejkna jsir siġra li tilqa' lill-oħrajn. Dik l-offerta norbtuha mal-Vanġilu tal-bieraħ. Dik l-offerta, dak il-ftit tiegħi u tiegħek, dak il-ftit ħobs offrut lill-Alla b'imħabba isir ġid kbir għall-umanità. Ejjew hekk illum nagħmlu telba speċjali għall-familji kollha tagħna biex il-ġenituri bil-għajnuna wkoll tan-nanniet ikunu kapaċi li joffru lill-uliedhom lill-Alla. Ikunu kapaċi irresqu lill-uliedhom biex jagħmlu esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Fiduċjusi għalhekk fl-imħabba ta' Alla lejna, ejjew ħuti l-eżjes inresqu bil-mulej Alla it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex hija stess tkompli tiżra iż-żerrija tal-kelma ta' Alla fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu għan-nanniet biex ikomplu jgħaddu il-valuri jinsara b'imħabba lin-nepputijiet tagħhom. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna, it-tfal tagħna biex huma jikbru fl-imħabba tagħhom lejn Alla u jarfu jilqgħu is-sejħat li huwa jagħmlilhom. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummuk Marija, nitolbuk mulej biex tixħet il-barkiet tiegħek fuq il-familji kollha. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Il-Missier Qaddiż dawn it-talbiet li din il-familja li fil-bidu ta' ġimgħa oħra inġabret hawn madwarek biex tirringrazzjak għal ġid kollu li inti tagħmel magħha. Ixħed fuqna il-barkiet tiegħek biex ngħixu fis-sliem il-jiem kollha ta' ħajjitna. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek. Atina sem fil-barka li jintwiet il-Abram u lil-nislu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema
u l-ġieħ li inti tatihom għal merti tagħhom huwa ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minn suġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli mal-ġemgħa kottrana tal-qaddisin intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Imqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun infejja. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. U Alla, inti rid li jibnek il-waħdini jitwielet mill-bnedmin, biex bisteru tal-aġeb il-bnedmin jieħdu twelid ġdid minnek fit-tiba tiegħek ħares lil dawk li inti titma bil-ħobs ta' uliet u qaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristus Siedna. Ngħidu 3 Ava Marijiet lill-Madonna u llum partikolarment hekk impoġġu taħt il-ħarsa tagħha l-anzjani u n-nannijiet kollha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.